Il-lum jimmarka 76 sena mill-wasla tal-konvoj ta' Santa Marija. Kien fil-15 ta' Awissu 1942 li ntlemaħ il-bastiment SS Ohio dieħel irmunkat fil-port. L-aħħar bastiment minn total ta' 5 li l-wasla tagħhom għenet ittaffi l-aks li minnu kienet jinħakam il-poplu Malti tul it-tieni Gwerra Dinija. Ħafna jirreferu għal din il-ġrajja bħala l-konvoj ta' Santa Marija, wara li ħafna Maltin għattaw jimsħaħ jitolbu lila sabiex jisalvhom mill-ġuħ f'dan il-mument tan diffiċli ta' gwerra. Il-wasla ta' dawn il-bastimenti kienu parti minn operazzjoni bl-isem Operation Pedestal u kienet ser isservi tajjeb għall-alleati ta' Malta sabiex iżommu l-gżira Maltija bħala bażi navali importanti f'nofs il-Mediterran. Il-5 bastimenti li ffurmaw parti minn Operation Pedestal għennu jipprovdu lil Malta u l-Maltin bir-riżorsi u provvisti kollha meħtieġa hekk kif tul il-gwerra dawn kienu naqsu drastikament. Madankollu, l-operazzjoni kienet kważi falliet hekk kif il-konvoj li kien dieħel mill-istrett ta' Ġibilta sapruħu wiċċ imbuċ ma' opri tal-ajru u l-baħar mibgħuta mill-għadu. B'riżultat ta' dan, minn 78 bastiment waslu biss 5 f'pajjiżna. Dawn il-bastimenti kollha kienu meħtieġa għall-operazzjoni għaliex 14 minnhom kienu qed iġorru merkanzija filwaqt li l-bqija kienu qed iservu bħala skorta biex ikun żgurat li l-merkanzija tasal sa Malta billi jipproteġu lil konvoj minn attakki tal-għadu. Li kieku ma kienx hekk, kemm il-poplu Malti kif ukoll l-alleati kienu jinħallsu prezz qares għaliex il-pajjiż kien ikollu jiċċedi l-armi tiegħu. Kieku ġara hekk, l-għadu kien ikollu post strateġiku tajjeb minn fejn ikun jista' jikkontrolla l-Ewropa t'isfel u l-Afrika ta' fuq. Fost il-5 bastimenti li daħlu Malta, l-SS Ohio baqa' mfakkar għaliex kienet iġor l-aktar ħaġa bżonjuża fi żmien tal-gwerra, iż-żejt. F'din il-ġrajja partikolari jispikkaw il-perseveranza u r-reżistenza tal-poplu Malti. Fost affarijiet oħra, dan wassal biex fl-istess sena nata l-George Cross li llum insibuh iperper fuq il-bandiera Maltija għal qlubija li wrew il-Maltin waqt dan il-perjodu waħxi fl-istorja ta' Malta.